L-Awtorità tad-Djar iffirma ftehim mal-Bank APS li qed jaġġusta u jsaħħaħ tliet skemi li tmexxi l-istess awtorità tal-Gvern dan tħabbar waqt konferenza l-aħbarijiet li saret fil-kwartieri ta' dan il-bank lokali fi Swatar. L-iskemi huma l-iskema tad-depożitu tal-10%, l-iskema tal-equity sharing u l-iskema tas-social loan. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Matthew Serafa spjega fl-awtorità evolvit il-missjoni tagħha f'kull għana ta' opportunitajiet għall-akkomodazzjoni affordabbli. Il-kap eżekuttiv tal-APS Marcel Kassar tenna lil bank u gburi li tisaħħaħ din il-kollaborazzjoni biex aktar persuni ikunu jistaw isiru sidin ta' djarhom. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes semma l-importanza ta' dan il-ftehim. Huwa turija ta' fiduċja assoluta f'bank li għandu wkoll kuxjenza soċjali għax wieħed mill-banek li dejjem ħadem mill-bidu flimkien mal-Awtorità Djar. Nassigurak li dawn huma tliet skemi għal qalbi għax fuq kollox qed jittrattaw fuq nies li jgħaddu minn diffikultajiet soċjali, kienu ta' suċċess enormi, ħajkomplu jkunu ta' suċċess enormi u issa mhux biss zidna l-ammonti marbuta magħhom, zidna l-investiment, imma wkoll daħħalna kundizzjoni ta' bażi tal-esperjenza li kellna f'dal aħħar snin.